Milli jidher qed taqra xi artiklu tajjeb ġew. Ġabar interessanti jew. Ma nafx hekk naqra għandek tajt. Nilli nħares kwaqta lejn l-istess paġna u ma nista' nifhem xejn. Mhux biżżejjed tħabbar rasek ix-xogħol. Sqod tħabbar rasek fuq l-artiklu li qed taqra issa wkoll. L-artiklu m'għandux jaqsam. Moħħi mhux hawn. Imma ġew ma tistax tibqa' tħabbel rasek fuq ix-xogħol il-ħin kollu? Ix-xogħol għandux jaqsam u m'għandux fl-istess ħin. Ġifieri. Inħoss nemgerfex dak li għandi. Ġew, ili ngħidlek biex niġi norganizzalek dak l-uffiċċju għandek wisq taqlib hemm ġew. Kieku t-taqlib li qed jinkwetani kien it-taqlib li għandi fl-uffiċċju, kieku ma kont ninkweta xejn. Mela x'ġara? Għax mhux fl-kemm taqbad u tajt kelma ta' ġid. Ġifieri, x'intaj ġew? Għax kultant tant ikolli entużjażmu fija, tant nħossni konvint minn dak li nemmel, nipprova nagħmel il-ġid, nipprova nġiegħel il ħadd ieħor jaqbad it-triq it-tajba. Allura x'fih ħażin taqsek? Kieku m'hemm xejn ħażin kieku. Għaliex qed tinkwieta? Ma mbagħad meta niġi għar-realtà nsib li aktar ma nagħmel il-ġid, aktar qed insib satin fir-roti. Min ħares lija bl-ikra ħsebna ċerezija, min isemmi li r-raġġiera, min jirrabja b'dak li nkun qiegħed ngħid jien. Allura tqgħod tieħu għalik għal dal-kummenti. Jien mhux li nħu għalija jinkwetani. Jien jinkwetani l-fatt li aktar ma nipprova nagħmel il-ġid aktar qed jiswi li tadeni. Hemm minni Keren. Aħjar nagħlaq ħalqi u ma ngħid xejn aktar jien. U żomm il-ferħ u l-paċi għalik biss. Joe, int għax tipprova tagħmel il-ġid? Mhux għax temmen fih. Ma jistax ikun nibqa' dejjem naqla fuq wiċċi. Jiena naħseb dak huwa l-prezz li rridu nħallsu. Il-Vanġelu ma joffrilniex kumdità, imma skumdità. Jekk aħna nippretendu illi nistgħu ngħixu ta' nsara u nkunu komdi, sejrin imqarra. Anka fil-Vanġelu ta' tiliħat tar-Randan hemm din it-tema għaliex San Pietru meta ra il-Ġesu fil-glorja qallu kemm hu sew li aħna komdi. Ejjew nibnew tliet tinet, waħda lik, waħda l-Mose, waħda l-Elija biex jassikura illi nibqgħu hawn. Però nibqgħux hemm. Issa nisimgħu fil-Vanġelu. Mill-Evanġelu ta' San Luqa. Ġesu ħamiegħu lil Pietru, lil Ġwanni u l-Ġagbu u tala fuq il-muntanja biex jitlob. U ġara li huwa jitlob id-dera ta' wiċċu tbidlet u l-ilbiesi tiegħu saru ta' bjuda li tgħammex. U kien hemm żewġ tirġiel jitħattu miegħu, Mose u Elija, li deru fil-glorja jitħattu fuq it-tmiem ta' ħajtu li kellu jseħħ f'Ġerusalemm. Pietru u sħabu kienu mejtin binas, imma baqgħu imqajmin sewwa u raw il-glorja tiegħu u żewġ tirġiel li kienu miegħu. X'ħin dawn it-tnejn kienu se jinfirdu minnu, Pietru qal lil Ġesu: Mallem, kemm hu sew li aħna hawn. Ħantellaw tliet tinet, waħda għalik, waħda l-Mose u waħda l-Elija. Ma kienx jaf x'inhu jgħid. Waqt li kien qiegħed jgħid dan, ġiet sħaba u għattithom u huma beżgħu kif daħlu fi sħaba. U minn ġo sħaba instema' leħen jgħid: Dan hu ibni l-maħtur, lilu isimgħu. Malli nstema' l-leħen, Ġesu sab ruħu waħdu. Huma żammew iskiet u għal dawk il-jiem ma qalu xejn lil ħadd minn dak li kienu raw. Biex tagħmel il-ġid titħallas prezz, mhux tal-flus, imma tal-ħin, tal-iskumdità, u da prezz ukoll. Jekk nemmen fil-Vanġelu ta' Kristu,
jiena jkolli interess illi nxandru mal-oħrajn għal dana il-prezz. Nammira ħafna jien il-dawka li huma involuti fil-volontarjat. Speċjalment meta il-volontarjat li jagħmlu ikun ispirat mill-kelma t'Alla, mill-Vanġelu. Qed jagħmluh f'isem Ġesu għax Ġesu iridna nagħmlu l-ġid lil kulħadd. Veru nammirhom. U aktar faċli li nibqa' d-dar, speċjalment meta jkun daqsxejn tal-bard fix-xitwa, jew aktar faċli il-ħin nużah għas-sodisfazzjon tiegħi personali biex nagħmel xi ħaġa li nħobb, anke biex nirrikrea ruħi li hija valur fiha nnifisha. Imma dawna jiddeċiedu li jissagrifikaw il-ħin tagħhom, anke il-kumdità tagħhom u s-sodisfazzjon personali tagħhom biex jiddedikaw ħin ħalli jagħmlu il-ġid lil ħadd ieħor. Veru ta' min jammirhom. U kemm isir ġid. Kultant dawk involuti fil-volontarjat iħallsu anki l-prezz finanzjarju għax joħorġu minn buthom ħalli jkunu jistgħu jagħmlu il-ġid lill-oħrajn. Dina hija it-talima li nieħdu mill-Vanġelu. Fil-waqt li San Pietru qallu kemm aħna komdi għaw, Ġesu qallu din l-esperjenza li qed tagħmel Pietru, li lili qed tarani fil-glorja, mhix qed tagħmilha biex tibqa' komdu, imma qed tagħmilha biex tinżel minn fuq il-muntanja u taqsam l-esperjenza tiegħek mal-oħrajn. Sa tħabbat wiċċek ma' ħafna skumdità li twaslek anki biex tagħti ħajtek fil-martirju. Imma dina hija triq tal-mulej. Forsi mhux imsejħin biex nagħtu ħajjitna għal Ġesu li mmutu għalih, imma żgur para insara imsejħin biex nagħtu parti minn ħajjitna, żgħira jew kbira, skont is-sejħa tagħna. Imma jeħtieġ li nagħmluha, ħalli nagħmlu l-ġid mal-oħrajn. Nhar il-ħamis fil-kappella tal-Università saret attività żgħażagħ li matula Father John Berry u żewġ studenti tat-teoloġija taw ħarsa lejn it-tagħlim tal-Papa Benedittu XVI b'enfasi fuq il-messaġġ tal-ktieb tiegħu Ġesu ta' Nażaret. Iż-żgħażagħ preżenti għal din l-attività kellhom ukoll opportunità jiddiskutu u jiddibattu il-ħsieb wara dan il-ktieb kif ukoll is-sinifikat ta' żjara tal-Papa f'April li ġej. Nhar it-tlieta l-Kummissjoni Pastorali fid-Dinja tax-Xogħol organizzat seminar bit-tema Il-ħaddiem u l-konsumatur f'kunflitt. Fl-intervent tiegħu l-Arċisqof Pawlu Cremona sostna li kull min jaħdem għandu responsabilità quddiem Alla. L-Arċisqof saħaq li f'Malta hawn każijiet soċjali ta' familji li mhux jirnexxielhom ilaħqu mad-dritt tal-konsum u għalhekk hemm bżonn li wieħed jara l-kawżi li qed iwasslu għal dan. L-Arċisqof Cremona kwota lil Papa Benedittu XVI fejn qal li din hija sfida mhux biss għall-Knisja imma anke għal dawk li jmexxu, inkluż il-politiċi. Nhar is-Sibt li ġej fil-5:30 ta' filgħaxija, l-Arċisqof se jiċċelebra qudiesa fil-Manikata fil-ftuħ ta' żjara pastorali f'din il-parroċċa. Wara l-qudiesa l-Arċisqof jiltaqa' man-nies preżenti. Nhar is-Sibt li għadda intant l-Arċisqof Cremona ċċelebra qudiesa f'Bur Marrat fil-ftuħ ta' żjara pastorali f'din il-parroċċa. Għal aktar informazzjoni, żur is-sit tal-Knisja f'Malta www.maltadiocese.org jew is-sit għaż-żjara tal-Papa www.popemalta.org.